Fl-Allianz Stadium ta' Turin, Juventus 3 Atalanta 3 kienet logħba mill-iktar spettakolari, speċjalment tas-support newtrali, biss nemmen illi il-punt li ħadu iż-żewġ timijiet ma sewa lil ħadd. Fl-opinjoni tiegħi il-Juventus setgħu rebħu din il-logħba imma bi żbalji banali minn Szczesny li għamel żbarrari fl-ewwel gowl, Danilo fl-impostazzjoni fit-tieni gowl u Alexandro il-mod kif tilef il-plejer fit-tielet gowl. Jiena fit-tmien logħbiet rajt il-Juventus ma jaqalgħux gowl, biss però fl-aħħar ġiex logħbiet rajt il-Juventus jaqalgħu 8 goals b'kollox. U sfortunatament dawn 8 goals b'kollox inqalgħu, issa hekk konċidenza jew le ma nafx, meta daħal lura Bremer u Allegri daħħal ġo rasu li jilgħab bit-tliet difensuri Brażiljani. Nittama li ċaqlaq xi ħaġa mhux qed ngħid li Bremer kien il-kaġun, imma naħseb li taqla 8 goals f'ġiex logħbiet hemm wieħed xi xtar naqra fil-profond. Biss min-naħa l-oħra ħalli nipprova nkun naqra iktar ottimist, rajt nofs il-ground u l-attakk aħjar. Di Maria fl-aħħar video li qed kontra n-Napli kien hemm naqra ċaqliq. Kontra l-Monza fil-Koppa Italja ukoll imma tilef ċans kbir, ma naħseb illum kemm ilhom mal-Juventus kellu l-aħjar partita mhux qed ngħid għaskurja l-ewwel penalti, imma qed ngħid għall-prestazzjoni tiegħu in ġenerali anke l-mod kif minn saqajh bidiet l-azzjoni bellezza ta' kif inħaddem il-gowl. Ma qbilx ma' Allegri li forsi qalgħu naqra iktar kmieni. Fl-opinjoni tiegħi kellu jħallih mqarfx tal-ħin ieħor għalkemm niddubita u rrid anke jippreserva l-enerġija għall-logħbiet li ġejjin. L-iktar plejers li laqtuni apparti mbagħad Di Maria kienu Locatelli f'nofs il-ground u Fagioli ħadmu immens. Li ma tantx raqatni u ma raqatni xejn huwa l-arbitraġġ tar-referi. Ġifieri referi kien hemm naqra azzjonijiet kemm fuq naħa, speċjalment fuq in-naħa tal-Juventus, li kienu dubjużi ma tantx għoġbitni l-affarijiet. Biss però anke l-Atalanta kellhom xi azzjonijiet li wkoll ir-referi ma tantx rajtu 100% fuqhom. Jiena wara din logħba ngħid li xtaqt bħal kwalunkwe logħba oħra li nirbaħ, ma din logħba xtaqt nirbaħ iktar għax fit-terremot li għaddej bħalissa kienet tiswa iktar mitqludek. Jiena wara dal-15 punt penalità nibqa' insostni li rridu kemm jista' jkun nirbħu logħob minn issa sa tmiem l-istaġun. Baqa' 19 il-logħba ġie prattikament issa baqa' it-tieni round kollu. Jekk issa jkun irridu nirbħu 3/4 tal-logħob u qed ngħid dan għal raġuni waħda, la biex naf li mhux ħanibqgħu kampjonat, waqqas jekk ma naqsewniex il-punti żgur ma konniex ħanibqgħu l-kampjonat. Waqqas qed ngħid hekk għalfini biex il-Juventus jilagħbu fl-Ewropa. Qed ngħid hekk għax għandi fellus ġo rasi li sfortunatament daħal li fl-aħħar jiem illi ħajkun hemm ipprova jimminana. U qed ngħid jipprova jimminana hawnhekk ħanejt il-kif. Wara din il-penalità ta' 15 punt li issa nista' nikkonferma li l-Juventus
ħajappellawa qoddim il-koni, ġifieri issa 100% jidher fiċ-ċar anka kif jgħidu bl-Ingliż reading between the lines il-kliem li qal l-amministratur delegat Scarnavino llejla illi teħduhiex bi kbira li jtuna penalità oħra. Issa, il-fellus tiegħi fejn daħal ġo moħħi daħal hawn. Sallum il-ġurnata il-Juventus għadu qatt ma ġew irrelegati fil-ground. Orajt jgħiduli kienu waqqawhom ma il-mod kif kienu waqqawhom ġi kien hemm sentenza. U l-ħsieb tiegħi li għatuna xi penalità ma' sitt oħra relatata mat-tieni inkjesta li għaddejja tal-Prisma fuq il-pagi li ma ġewx iddikjarati u tkun tant massiċċa li jitfawna mal-aħħar tliet postijiet. Allura nibqa' ntenni u nisħaq illi jekk jista' jkun nirbħu il-lob kollu li jekk jista' jkun ġifieri dan baqa' 57 punt jekk qiegħed nikkalkula tajjeb minn issa sa tmiem l-istaġun. Jekk jista' jkun 45 minnhom irridhom għax l-affarijiet ma toġobni totalment xejn. Dik hija l-opinjoni tiegħi. S'issa diġà kelli appunta raġun meta fil-bidu kien deludenti u għedt Agnelli wasal żmien li jitlaq, ma kontx naf x'inhu jiġri jew ma kienux daqshekk ċari dawn l-affarijiet. F'videos preċedenti qed il-Juventus mhumiex se jilagħbu fl-Ewropa qas jekk jiġu t-tieni jew it-tielet jew raba' kienet ċara. Anzi qed jingħad ukoll li jista' jkun li jispiċċaw barra anke l-Europa League ta' dis-sena u b'Ċeferin President tal-UEFA min jaf x'jorok jgħidu iktar minn dawk in-nies li jiena m'iniex se nwiġibhom li jibdew jitfgħu ħafna funny faces, ħafna kummenti u jien għal dawn in-nies li jibdew jagħmlu dawk il-kummenti nistiedinhom lill-lingwa tommhom jiġifieri il-Malti tagħna jiktbu suret in-nies mhux laqqas kapaċi jiktbu il-Malti pur suret in-nies imma dik hija bracket għax kif jgħid il-Malti kull min jolli qabtu kulħadd għandu ġiexhom. Ma dak m'iniex ħa nikkummenta dwarhom. Li rrid ngħid iktar kmien illum il-Juventus ikkonfermaw lil Francesco Calvo li diġà huwa Chief of Staff tal-Juventus issa ħajkun il-Chief Football Operations Officer. Jiġifieri t-tim tal-kbar, it-tim tan-nisa u l-Under 23 ġifieri Cherubini issa minħabba s-sospensjoni li għandu irrid jirrapporta lilu għax Cherubini ma jistax jidher wara microphones u fuq il-medja u ma jistax jirrappreżenta uffiċjalment lil Juventus minħabba l-inibizzjoni ta' sena u 4 xhur li ħa. Jiena fuq din il-biċċa xogħol ta' x'inhu jiġri u mhux jiġri ħankompli jekk ħajkun hemm xi ħaġa urġenti żgur li l-editur ħajjajjat li biex nintervjeni kif intervjenejt id-darba l-oħra u anke lura f'Novembru. Biss anke ma' kull logħba jekk ħajkun hemm xi żviluppi tiequ dawn ħankompli naġġornakom. Il-logħba li jmiss tal-Juventus hija jekk il-Bambineri nhar il-Ħadd li ġej fit-tlieta kontra l-Monza, d-darba fil-lig, d-darba rridu impattulhom b'mod sportiv qed nitkellem ta' dak li għamlu n-numma fl-Oweran għax fl-opinjoni tiegħi rajt waħda mill-agħar logħbi tlaqgħet rajt il-Juventus jilagħbu dakinhar. Imma sa dakinhar jiena nagħtikom il-ġimgħa tajba bibli Juventini naf li mhux mument faċli imma żommu raskom fuqhomkom, ħallu l-ħadd min jintimidakom jekk jista' jkun. Meta l-Juventus jidhru li huma llum spiċċuti, il-Juventus konvint li ħarġu jqum. Forza Juve u saħħiet ħbieb li qed tajjeb.
Mela, Inter xejn Empoli wieħed u prattikament li kieku kelli nażel tema għal dina il-logħba, it-tema li nażel hija Back to Square One. Ir-raġuni hija li llum l-Inter kienu msejħa biex jagħtu risposta u jġibu 3 punti biex hekk impoġġu l-pressjoni fuq ta' madwarna kollha, u meta ngħid ta' madwarna kollha qed nirreferi għal Milan, qed nirreferi għal Lazio, qed nirreferi għal Roma, qed nirreferi għall Atalanta u qed nirreferi għal dawk prattikament it-timiet li qed niġġieldu magħhom biex nidħlu fiż-żona Champions League, iżda sfortunatament rajna naħseb waħda mill-arwirjiet ta' dan l-istaġun illi prattikament ma konniex nafu fej qegħdin. Sera ta' stregata insomma li prattikament skużawni, dak kollu kellu jiġri ħażin ġara. Jiġifieri, nibda bil-formazzjoni illi fil-ferma tiegħi mill-ewwel kelli dubju kif rajt il-Korea jekk Lukaku kien fit u rrid tisserraħ il-Dzeko kont nirriskja l-karta bi Grom Inzaghi hu. Dak jew bekk xorta irrid inqara minuti biex jerġa' jiġi ftijaw. Ħanibdew minn hawn. U mbagħad bdew jintilfu ċ-ċansijiet, ma bdejniex inkunu preċiżi, sakemm u mbagħad tkeċċa skrinjar fuq 2 karti sofor. L-ewwel waħda ma nafx għalfejn ta' ilu, forsi t-tieni waħda kien hemm extended foot. Parentesi żgħira fuq il-kustjoni skrinjar jista' jkollu ħanimel video apparti once illi l-arja tiklirja naqra ma sfortunatament nafu x'vija xi tmiem ser ikollna. Naf nitkellem l-aġent waqt il-logħba ma llum nixtieq li niddedika il-video fuq il-logħba. Close parenthesis. Mbagħad fit-tieni taqsima daħħal Bellanova minn flok Korea u froġa fuq froġa ta' dan iż-żagħżugħ nafu kemm San Siro huwa ground eżiġenti ġara skurja bl-Empoli u baqgħu bil-ballun. L-Inter ippruvajna nattakkaw daħal Korea, daħal Dzeko, daħal Lukaku. Iżda sfortunatament mbagħad ġara li ġara u l-logħba ntilfet. Qed naraw ukoll il-kummenti ta' Mark Xkembri illi qabel xejn nixtieq ngħidlu proset pubblikament tar-risposta li ta' fil-video li għadna kemm smajna ftit qabel il-waqfa lil kull min beda jitfallu l-botti fit minn l-aħħar video illi jagħmel u proset ukoll tal-videos kif qed jispjega tajb is-sitwazzjoni tal-Juventus Bismarck. Ma nixtieqx nitkellem fuq il-każ Skriniar illum kellna l-logħba il-każ Skriniar ħanagħmel video għalih jekk ma jimpurtax. Issa, niġu għall-klassifika. Milan 38 blom inqas, Roma Inter 37, Atalanta 35, Lazio 34 prattikament. Flok irbaħna u tfajna l-pressjoni fuq ħaddieħor waqqajna l-ġebla fuq saqajna. Għaliex issa Brown sħiħ miftuħ it-tellieqa għal 3 postijiet l-oħra ta' Champions League infetħet beraħ. U m'hemmx xi tgħid iżjed. Jiġifieri fuqha issa prattikament m'għandix ħafna xi nżid illum. Issa nhar is-sibt misna l-logħba mal-Cremonese fejn probabbli id-difiża ħad tkun Devraj, Acerbi, Bastoni.
U mbagħad naraw minn hemmhekk x'ser jiġri mal-Cremonese barra minn darna mista tkun logħba faċli, nafu l-problemi kbar li għandna away, speċjalment fejn tidħol id-difiża, nafu li issa għandna problema oħra. Jiġifieri qed nispera li Inzaghi forsi jsib mod kif nistgħu nsolvu dil problema biss nerġa' ntenni ir-raba post huwa obbligatorju, il-Koppa Italja hija obbligatorja, Inter Porto li nikkwalifikaw minn dik il-logħba mhijiex obbligatorja imma hija importanti at this point in time. Anki għadħul meta tqis is-sitwazzjoni fallimentari illi l-Inter ninsabu fiha bis-saħħa tal-Gvern Ċiniż. Bil-bqija ma tantx għandi xi ngħid, ħlief illi nirringrazzjakom tal-li segwejtuna llejla, grazzi wkoll lill-isponsor tagħna The Barber Room illi jinħeġġiġkom li wkoll tkomplu tużaw is-servizzi tagħhom għaliex ukoll indirettament tkunu qegħdin tgħinu lill-kamra sportiva. Dan il-video minn ftit ieħor ser ikun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, jekk ilħaqtuh minn issa toqgħodux tinkwitaw idħlu hemmhekk il għaliex il-kontenut kollu li jkollna ser issibuh hemmhekk ukoll l-appuntament tagħna magħkom issa ser ikun nhar l-erba' li ġej għad-9 fejn Clayton Zammit iċ-ċomba ser ikun qed jidħol live jitkellem fuq il-logħba Milan Lazio. U ma nixtieqx nimmaġina x'ser jiġri jekk jirbħu. Jien personali nittama fidru imma issa naraw jiġifieri. U mbagħad jien narakom il-ħamis bil-programm Botta u Risposta. Għalissa naqaf hawnhekk, grazzi tal-li segwejtuna, ħudu ħsieb, il-lejl tajjeb u sempre forza Inter. Ciao!